Kollox kien miftiem minn qabel, il-poplu Malti Wawċi ġi frodat kważi 400 miljun euro. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati nazzjonalisti Derin Karabot, Graham Bencini kif ukoll David Agius, fejn il-Partit Nazzjonalista fakkar fiż-żewġ rapporti tal-Awditur Ġenerali illi kienu saru wara pressjoni mill-Partit Nazzjonalista għaliex il-Gvern ta' Roberta Bela baqa' jiddefendi lil Vitals u Stewart sal-aħħar. Derin Karabot qal li wara s-sentenza li ngħatat ftit tal-ġimgħat ilu, Roberta Bela baqa' ma jridx jemmen il-fatti fil-waqt li qed jipprova jbiddel dak li ntqal. Bid-deputat nazzjonalista jisħaq li r-risposti li qed ifittex Roberta Bela ħarġu fiż-żewġ rapporti tal-Awditur Ġenerali fejn hemm il-fatti kollha iswed fuq l-abjad. U llum nafu l-eżitu tal-qorti x'inhu li dawn il-kuntratti il-poplu Malti ġi frodat. U għalhekk li apparti dawn iż-żewġ kuntratti li sħabi se jitkellmu, il-fatti kienu għadin hemm. Il-fatti għadhom hemm sal-lum. Min-naħa tiegħu id-deputat nazzjonalista Graham Bencini qal l-ewwel rapport tal-Awditur Ġenerali jagħmilha ċara li l-Gvern kellu ftehim minn qabel ma' Vitals qabel ma ħarġet is-sejħa għal proposti pubbliċi. Barra minn hekk huwa insista li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat ma qalx il-verità kollha għaliex ir-rapport jgħid biċ-ċar li l-kabinett ta' dak iż-żmien ma kienx involut fil-proċess kollu. Dan ir-rapport li għamilt referenza lih li kien ippubblikat f'Lulju tal-2020 jgħidilna li kollox kien miftiem minn qabel mal-VGH, il-VGH kellhom ikunu skwalifikati, il-VGH ma kellha l-ebda tip ta' esperjenza fis-settur tas-saħħa, id-due diligence li sar mill-Gvern ma kien tajjeb assolutament xejn u r-riskju kollu ta' dan il-proġett kien mitfuħ kollu fuq il-Gvern u ċowe fuq il-poplu Malti u Wawċi kollu. Deputat nazzjonalista David Agius min-naħa tiegħu qal li t-tieni rapport tal-Awditur Ġenerali ġie ppubblikat f'Diċembru tal-2020, iżda baqa' it-tielet rapport. Barra minn hekk huwa spjega li Konrad Mizzi qatt ma mar quddiem l-Awditur Ġenerali għalkemm kien mitlub li jidher quddiem l-NAO diversi drabi. Id-deputat nazzjonalista qal li dan ir-rapport isostni li l-Gvern ma kienx ippreparat għal din il-konċessjoni. Għaliex qed imur illum għand l-Awditur, il-Prim Ministru meta għandu dawn ir-rapporti kollha qudiemu fadal ukoll it-tielet rapport li se joħroġ minn hawn u ftit tal-ġranet ġimgħa oħra dak iddeċidih ovvjament l-Awditur Ġenerali. U allura dan huwa gvern li ma kienx ippreparat għal din il-konċessjoni, jiena ngħid qar minn hekk, kif qal il-kollega tiegħi anke minn qabel dan kien intenzjonat biex ifalli mill-bidu u ejja nifhmu li dak li qal l-Awditur Ġenerali huwa ta' tħassib enormi għall poplu Malti Wawċi. Giulia Falzon għal Net News.